it-triq li qbadna se twassalna l-ogħla livell li qatt tra pajjiżna. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta kien qed jitkellem waqt il-laqgħa ġenerali tal-Kumitat Lokali tan-Naxxar. Joseph Muscat għal dan ftit sigħat wara rapport li ħarġet il-Kummissjoni Ewropea nhar il-ġimgħa, rapport li poġġa lil pajjiżna ma ta' quddiem fis-suċċess tan-negozji żgħar u medji. F'rapport ieħor irriżulta wkoll li fix-xahar ta' Awwissu il-bejgħ fil-ħwienet żdied b'1.2%. Suċċess li fi kliem il-Prim Ministru u frott ta' miżuri li ttieħdu fosthom it-traħħis fil-kontijiet tal-enerġija għall-familji. Minkejja dan is-suċċess il-Prim Ministru saħaq fuq l-għajnuna li għad trid tingħata lill-ħwienet biex jintegraw fl-aspett tal-informatika b'mod li jissaħħu u jsiru aktar kompetittivi. Aspett li qed jiġi enfasizzat minn bosta pajjiżi. B'referenza l-istabilità fil-prezz tal-gass, il-Prim Ministru fisser kif il-Gvern Malti jirnexxielu jilħaq ftehim dwar prezz għall-perjodu bejn Ottubru u Diċembru li huwa l-inqas wieħed li qatt kien minn mindu ġie liberalizzat is-suq tal-gass. U f'din il-laqgħa Joseph Muscat irrefera wkoll għall-budget li se jiġi ppreżentat dalwaqt għas-sena li ġejja. Qal li tkabbir ekonomiku u x-xogħol issostnu s-sistema tas-servizzi soċjali. Għaldaqstant huwa dan il-prinċipju li fuqu se jkun qed jinħaddem il-budget li jmiss. Budget li fi kliem il-Prim Ministru se jagħti inċentiv u opportunità lil min għandu bżonn biex ikun jista' jqum fuq saqajh.